Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Kumitat Eżekuttiv tiegħu approva l-ewwel grupp ta' kandidati għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew li se ssir is-sena d-dieħla. Il-grupp magħmul minn 7 persuni jinkludi kemm l-MPs preżenti fisem il-Partit Nazzjonalista kif ukoll qatt ta' kandidati ġodda. Il-kandidati huma Peter Agius, Dione Borg, Michael Briguglio, David Casa, Roberta Mezzola, Frank Psajla u Francis Hamid Demek. Peter Agius għandu 39 sena u huwa avukat, studja fi Brussell u f'Malta. Fil-preżent jaħdem fil-Parlament Ewropew bħala Political Advisor u Speechwriter tal-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani. Dione Borg għandu 53 sena u għal dawn l-aħħar 25 sena serva bħala ġurnalist ma' Medialing u awtur ta' diversi kotba b'temi politiċi. Borg huwa wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Floriana Football Club fost ir-ruoli oħrajn. Michael Briguglio għandu 43 sena u huwa soċjologu u lecturer fl-Università. Apparti li hu kunsillier tal-Partit Nazzjonalista, huwa wkoll membru f'diversi assoċjazzjonijiet u kien u għadu involut f'entitajiet marbuta ma' temi ambjentali u soċjali. David Casa għandu 50 sena u huwa l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew fejn ilu jservi sa mill-2004 u kien kofundatur tal-Moviment IVA u kien involut direttament fil-kampanja li waslet biex Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea. Roberta Mezzola għandha 39 sena u hija avukat speċjalizzata fil-liġi Ewropea u l-politika. Studjat f'Malta u fi Bruġ u hija membru parlamentari Ewropew fejn anke kienet reppet l-unur tal-MP tas-sena fl-2015 u fl-2016. Frank Psajla għandu 38 sena u huwa avukat. Igradu 5 darbiet fosthom dottorat fil-liġi u ilu attiv fil-midja tal-Partit Nazzjonalista għal dawn l-aħħar 15-il sena fejn fl-aħħar 5 snin preżenta l-programm Iswed fuq l-Abjad. U Francis Hamid Demek għandu 63 sena u huwa avukat b'esperjenza vasta fil-politika fejn għal snin twal serva bħala ministru fi gvernijiet nazzjonalisti differenti. Ilu attiv fil-Partit Nazzjonalista sa mill-1980 u bħala avukat jispeċjalizza fil-management u s-servizzi finanzjarji.